It-tfassil tal-liġi tal-koabitazzjoni mhuwiex faċli, partikolarment għax din tmiss firxa wiesa u realtajiet differenti fis-soċjetà. Għalhekk nhar it-tlieta f'Kastilja se ssir sessjoni biex fost oħrajn koppji li jikkoabitaw iresqu l quddiem il-ħsibijiet tagħhom. B'dan il-mod, il-liġi titfassal skont ir-rieda tal-koppji nfushom, kif spjegat il-Ministru Elena Dalli. Importanti din il-konsultazzjoni pubblika li għaddejja bħalissa l-aktar għal din ir-raġuni li mhijiex liġi one size fits all, imma kulħadd se jkollu il-liġi, il-framework legali li jirregola is-sitwazzjoni tagħhom partikolari. Is-sessjoni se tkun forma ta' mistoqsijiet u tweġibiet fejn il-pubbliku għandu ċans iresqu domandi u suġġerimenti lil persuni tekniċi. Il-liġi għadha fil-fażi ta' konsultazzjoni pubblika, żmien li matulu jista' jkun hemm xi bidliet skont il-ħtieġa. Naħseb li għandhom jattendu għal din il-question and answer session għaliex ħanitalmu aktar, ħanisimgħu aktar u jista' jkun ukoll illi hemm xi punti illi nkunu nistgħu wkoll indaħluhom. Il-liġi tal-koabitazzjoni tagħti protezzjoni lil koppji li jgħixu flimkien li huma separati jew iddivorzjati. Din ġiet infassla fuq 3 modelli li jkun hemm drittijiet bażiċi għal koppji li forsi ma jixtiequx li r-relazzjoni tagħhom tkun regolata. It-tieni mudell hu meta l-koppja tiddeċiedi tmur għand notar u tfassal kuntratt bejniethom u l-aħħar mudell meta n-naħa tal-koppja tibgħat lill-oħra ittra uffiċjali u turi x-xewqa li tixtieq tkun rikonoxxuta. Hija liġi sensittiva u dan għaliex trid issir b'tali mod li tipproteġi kull xenarju ta' koppja li tikkoabita. Għalhekk il-Ministru Elena Dalli appellat għall-involviment tal-pubbliku f'liġi li se tkompli ssostni ħidmet il-Gvern fil-qasam soċjali. Din ir-realtà hija realtà ta' bosta familji u allura kienu settur illi baqa' mhux regolatu m'għandux qafas legali għal din il-forma ta' familja. Allura qed nippruvaw nindirizzaw dak il-vojt illi hemm.